Il-ħażla ta' Brexit jidher li se tħalli impatt permanenti fuq id-direzzjoni tal-Unjoni Ewropea, tant li l-Prim Ministru Joseph Muscat iddeskriva l-laqgħat ta' dan il-Kunsill Ewropew bħala uħud mill-iktar laqgħat Ewropej proattivi. Il-Prim Ministru saħaq li l-mexxejja Ewropej ma ntilfux f'diskussjonijiet euforiċi u ddiskutew il-bidla li teħtieġ li ssir. B'mod ewlieni li l-Unjoni Ewropea jeħtieġ tkun eqreb taċ-ċittadini tagħha u tindirizza dak li jinkwieta lin-nies bħall-immigrazzjoni u l-ekonomija għaliex sissa qatt m'hemmx tweġibiet sodisfaċenti. Joseph Muscat sostna li ra bidla fil-mentalità fejn meta wieħed jitkellem dwar in-nuqqasijiet tal-Unjoni Ewropea m'għadux jitqies bħala euroxettiku, anzi jiddeskriva l-laqgħa bħala waħda ta' eurorealiżmu. Minn dan il-Kunsill Ewropew kienet evidenti wkoll li hemm rieda sinċira ta' kooperazzjoni bejn ir-Renju Unit u l-Unjoni Ewropea. Madankollu meta r-Renju Unit joħroġ mill-Unjoni Ewropea se jitqies bħala stat terz, jiġifieri mhijiex se tinħoloq klassifikazzjoni ġdida ta' sħubija. Mhux ħajkun membru, mhux ħajnħoloq xi tip ta' sħubija għal Renju Unit. U dan huwa ċar. U jekk ir-Renju Unit irid ikun parti mis-suq komuni, irid ikun jista' il-fabbriki tiegħu jbijaw prodotti fl-Ewropa, il-banek tiegħu joperaw madwar l-Ewropa. Biex jagħmel dan irid jassigura wkoll li nies barranin kun jistgħu jidħlu fir-Renju Unit. Il-Prim Ministru Malti qal li kien hemm qbil formali biex il-Gvern il-ġdid tar-Renju Unit jieħu ftit ta' żmien biex japplika l-ħruġ formali. Iżda dan ma jistax jittawwal iżejjed. Filwaqt li kien hemm qed jgħid li tridu tgħidulna dil-ġimgħa xi tridu tagħmlu, ir-Renja sens komun, ir-Renja wkoll il-pożizzjoni li ħadet Malta fejn ma naħsibx ikonna f'xi maġġoranza kbira sa nhar il-ġimgħa li għaddew, imma naħseb is-sens komuni prevala illi kien hemm konverġenza li nagħtu l-Renju Unit iċ-ċans to get its act together li jkun hemm gvern li jifhem x'irid u mbagħad jinforma lill-Unjoni Ewropea x'irid. Sa ma dan isir is-27 stat membru ieħor qablu li ma jsiru l-ebda negozjati bilaterali mar-Renju Unit. Wara li dan isir, kull ftehim bilaterali jrid ikun skont il-linji gwida tan-negozjati bilaterali maqbula mill-Kunsill Ewropew. Dan mhuwiex se jaffettwa ftehimiet bilaterali li pajjiżna diġà għandu mar-Renju Unit bħal ftehim fil-qasam tas-saħħa, anzi l-Prim Ministru stqarr li l-Gvern se jaħdem biex isaħħaħhom u jġeddidhom. Is-sentiment ta' dan ħassu wkoll fil-konferenzi tal-aħbarijiet li għamlu l-mexxejja l-oħra anke li għamlu l-mexxejja tal-istituzzjonijiet Ewropej oħra. Is-sens ta' da huwa forsi l-iktar ingredjenti li hemm bżonn bħalissa fl-Unjoni Ewropea biex teleb dan iż-żmien u biex fil-futur tissaħħaħ. Ta' kien kollox minn ħadd jgħinha Paula Kawki għal One News minn Brussell.